Il-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici laqgħa talba sabiex issir inkjesta maġisterjali brabta mal-allegat racket fih dan il-LESA. Dan seħħ wara talba li saret mill-avukat Jason Azzopardi wara li fl-aħħar ġimgħat sostna li għaddejja skema fraudolenti illi ilha snin u li tinvolvi l-Aġenzija LESA. F'rikors ġuramentat Azzopardi spjega li l-ogħla uffiċjali tal-LESA huma involuti f'kanċellazzjoni ta' multi illi nħarġu mill-LESA stess, fejn sostna li mijiet ta' turisti spiċċaw vittmi ta' multi ta' traffiku għal kontravenzjonijiet illi saru minn sewwieqa lokali u li ġew meħlusa minn punti penali. Jason Azzopardi sostni li dan ir-racket fisser miljuni ta' euro moddija lejn ċirku ta' nies u mhux lejn il-kaxxa ta' Malta. Intant fir-rikors ġew elenkati 13 reat kriminali fuq l-ogħla uffiċjali tal-LESA, ċoe il-kap eżekuttiv Svetlik Flores flimkien mal-uffiċjal tal-Customer Care Neville Camilleri illi huwa wkoll kunsillier laburista fil-lokalità ta' Raħal Ġdid li għandhom jiġu investigati u mħarka kriminalment. Fir-rikors qed jiġi allegat li permezz tal-aċċess privileġġjat għas-servers tal-Aġenzija dawn iż-żewġ uffiċjali allegatament immanipulaw dejta biex jitrasferixxu multi u punti penali fuq turisti illi nsertaw kienu qed isuqu karozzi tal-kiri dakinhar ta' trasferiment. Skont dak allegat il-LESA kellha aċċess għal ftehimiet ta' kiri ta' karozzi iffirmati bejn it-turisti u l-kumpaniji tal-karozzi tal-kiri. LESA hija aġenzija governattiva illi hi responsabbli timponi multi għal kontravenzjonijiet ta' traffiku fosthom parkeġġ doppju u sewqan veloċità qawwija. Il-Maġistrat Antwana Ġus Bonnici fid-digrit spjega li r-rikorsi ppreżentat jissodisfa l-prerekwiżiti kollha biex issir inkjesta u għalhekk ordna li l-atti tal-kawża jintbagħtu lir-Reġistratur tal-Qorti Kriminali sabiex jintgħażel maġistrat illi se jieħu ħsieb din l-inkjesta.